Kull persuna għandha dritt għad-dinjità tagħha u 300 persuna li huma bla saqaf fuq rashom ukoll għandhom id-dritt illi jgħixu b'mod dinjituż. Din hija realtà li qed jiffaċċja dal-pajjiż, il-problema tal-faqar li dejjem tikber li hemm allura mad-90,000 persuna u iktar illi għandhom problema reali ta' faqar illi allura jsibu diffikultajiet kbar biex jgħixu. Kulħadd għandu id-dritt illi jgħix ħajja dinjituża u s-soċjetà, il-komunità, il-pajjiż, l-istat għandna l-koll obbligu li naraw li fil-politika tagħna mhux biex nitkellmu fuq ċifri ta' min kellu suċċess imma rridu naraw ukoll dawk li mhux qegħdin jinqabdu mix-xibka u nagħmlu politika li tkun qiegħda tindirizzhom li verament tgħinhom biex jimxu l-qudiem. L-4 nofsinhar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mal-kelliem tal-Oppożizzjoni l-Akkomodazzjoni Soċjali u l-ġlieda kontra l-faqar Ivan Bartolo għamlu żjara fis-Soup Kitchen, binja fit-triq Sant'Ursula fil-Belt Valletta li ta' kuljum toffri ikla sħuna lil dawk kollha li m'għandhomx saqaf fuq rashom u li ma jistgħux ilaħqu mal-ħajja. Servizz li jingħata minn madwar 60 volontier u żewġ ħaddiema bil-prodotti kollha ikunu provduti b'xejn minn diversi kumpaniji. Mal-wasla tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista intlaqa mid-direttur Father Marcellino Mikallef u mill-viċi direttur il-professur Alexej Dingli u ma spjegaw is-servizz li jingħata f'din il-binja li ta' kuljum toffru bejn 50 u 100 ikla lil persuni li rikorru għandhom, persuni li maġġor parti tagħhom għandhom problemi ta' saħħa mentali. Mhux biss nagħtuhom ikla bnina illi tixraq lil kull persuna, imma wkoll nagħtu diversi servizzi u se nkomplu nespandu fil-fatt barra l-ikla għandna servizz tax-showers, għandna s-servizz tal-ħasil tal-ħwejjeġ u l-qoddim se jkollna anke il-parrukkier, il-hairdresser, is-servizz tal-psikjatra u psikoloġi. Min-naħa tiegħu il-professur Alexej Dingli spjegana xi pjanijiet għandhom għall-futur hekk kif l-għan prinċipali tagħhom huwa li jagħtu tama lil dawk li jinsabu fil-periferija tas-soċjetà. Apparti minn hekk ukoll għandna proġett ġdid f'moħħna anke bl-għajnuna tal-parroċċa fejn għandna post ġdid u l-idea li dan il-post jinbidel ġo night shelter. Minn hawnhekk qed naraw li ħafna nies li m'għandhomx fejn joqogħdu, allura nixtiequ li għall-inqas intuhom post fejn jista' jkollhom naqra kenna anke flaxija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq kemm huwa kruċjali li l-Gvern jindirizza l-problema tal-faqar. Dan kif il-faqar hija problema li taffettwa lil diversi familji ħaddiema u anzjani li qed isibuha diffiċli biex jaslu sal-aħħar tax-xahar. Waqt din iż-żjara issemma wkoll kif apparti din l-isfida soċjali hemm ukoll il-problema tas-solitudni li qed taffettwa lil ħafna persuni.